Kawża tas-sistema ġdida ta' trasport fl-iskejjel inħolqot problema oħra, din id-darba fis-settur turistiku. L-Assoċjazzjoni tal-Aġenti għall-Ivvjaġġar u t-Turiżmu, il-Fatta, fis-qarrija spjegat illi jinsabu mħassba ħafna rigward l-impatt li se jkun qed jirriżulta mis-sistema ġdida ta' trasport tal-iskejjel. Diversi operaturi tal-coaches avżaw lill-aġenti tat-turiżmu li x-xarabanks m'għadhomx disponibbli qabel id-9 ta' filgħodu u bejn is-satejn neqsin kwartu l-4 ta' wara nofsinhar fil-ġranet tal-iskola. Riżultat ta' dan se tinħolqilhom problema fil-programmi tal-eskursjonijiet tat-turisti. Din ir-restrizzjoni ser tkun qed taffettwa lill-aġenti b'mod negattiv għall-aħħar għaliex issa għandhom problema biex jissodisfaw l-obbligazzjonijiet legali u kuntrattwali li għandhom mal-klijenti tagħhom. L-Assoċjazzjoni qed tappella lill-awtoritajiet sabiex jaġixxu b'mod li jaġevola u jinċentiva l-importazzjoni l-ħidma ta' coaches minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fuq bażi staġjonali li jilqa' għażieda fid-domanda. Dan jassigura li t-turiżmu b'mod speċjali s-sezzjoni tal-cruise liners ma jkunx qed jiddajjef.